Aktar minn 3/4 tan-negozji żaru medji f'pajjiżna qalu li s-sena li għaddiet marru aħjar jew baqgħu fl-istess ilma fil-bejħ tagħhom meta mqabbel mal-2023. Minn barra hekk, 67% tal-SMEs ukoll qalu li kellhom profitti simili jew akbar. Dan ħareġ minn sħarriġ li għamlet il-Kamra n-Negozji żaru medji fost il-membri tagħha u li ġie ppreżentat lill-midja it-3 nofsinhar fejn ingħata rendikonta kif marru in-negozji is-sena l-oħra. Maġġoranza assoluta tan-negozji żaru medji esprimew sodisfazzjon dwar l-andament fl-2024. Meta l-istess negozji ġew mistoqsijin biex jagħtu ir-raġunijiet ewlenin li jattribwixxu iż-żieda fil-bejħ tagħhom, ġew indikati primarjament l-istabilità fis-suq lokali u strateġija aħjar fl-operat. Minn barra hekk, l-istess ħarriġ tal-Kamra tal-Kummerċ għan-negozji żaru medji taħarsa lejn andament fi żmien il-festi tal-aħħar tas-sena, fejn 70% qalu li kellhom beħ simili jew aħjar mill-istess perjodu fl-2023. Dwar kif qed iħarsu lejn din is-sena, aktar minn 81% qed jantiċipaw li jkollhom sena aħjar jew simili tal-2024. Meta trattati l-akbar problemi li ffaċċjaw is-sena l-oħra, rappreżentanti tal-Kamra tan-Negozji żaru medji semmew in-nuqqas ta' ħaddiema u l-kompetizzjoni fis-suq. Il-President tal-Kamra tan-Negozji żaru medji, Paul Abela, spjega li l-2024 tqabblet tajjeb ħafna f'termini ta' profitt mas-sena ta' qabel. Jidher li huwa pożittiv mill-andament tal-risposti li kellna u anke saqsejnihom ukoll kif jaħsbu li tkun l-2025 tidher li tkun l-istess tajba bħal is-sena 2024 u dan jawgura tajjeb ovvjament għall-membri tagħna li huma fin-negozju li ħajkonna nerġgħu sena pożittiva b'ekonomija bħalma jaf kulħadd li hija kważi l-aqwa fl-Ewropa bħalissa u nisperaw li inżommu din l-ekonomija għaddejja kif inhi. Sitwazzjoni b'saħħitha tal-ekonomija f'pajjiżna hi kompletament bil-kontra ta' ħafna pajjiżi Ewropej. Bħud saħansitra jitlu f'reċessjoni waqt li l-popli u n-negozji tagħhom qed jiġu imġiela jġorru piżijiet eżorbitanti b'inqas flus disponibbli fl-idejn u bil-livell tal-ħajja jitnaqqar dejjem iżjed.